Il-Gvern se jkun qed isaħħaħ l-Infurzar brabta mal-imxija tal-COVID-19 biex ikun jista' iħalli S-Setturi Miftuħin. Dan qalu l-Prim Ministru Robert Abela meta t-Tnejn filgħodu kien qed jiltaqa' ma' rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandiera u r-Ristoranti, l-MHRA, waqt konsultazzjoni ta' qabel il-budget. Nifhem illi ħadd ma jieħu pjaċir b'ħafna infurzar, imma nemmen li huwa kruċjali. Qegħdin nagħmlu infurzar li huwa wieħed tajjeb, se jkun hemm bżonn ftit iktar stepping up tiegħu. Ħajkun hemm bżonn ta' aktar infurzar. Ma jfissirx illi se noqtlu xi settur jew ieħor bil-kontra. Ifisser illi l-infurzar miżjud se jissarraf filli nistgħu nħallu s-setturi miftuħin. Il-Prim Ministru kompla jispjega li n-numru ta' testijiet għal dawk li jaslu Malta għandu jkompli jiżdied u tkellem ukoll favur it-testjar għal COVID-19 li jagħti riżultat malajr fuq dawk li jaslu f'pajjiżna mingħajr ċertifikat ta' test negattiv. Ma tkunx fil-fema tiegħi soluzzjoni li wieħed jalaq l-ajruport. Soluzzjoni hija iżjed screening. Kruċjali li jkollna s-sistema ta' rapid testing in place u kruċjali wkoll li nżidu n-numru ta' testijiet. Bħalissa għandna sistema li qiegħda taħdem tajjeb we can beef up. Dr. Abela tkellem ukoll favur l-użu tal-maskri meta persuna toħroġ f'post pubbliku. Meta tkellem dwar l-inċentivi li daħħal il-Gvern, Dr. Abela sostna li dak li qed jiġi introdott illum irid ikun sostenibbli anke fit-tul għax ħadd ma jaf kemm se ddum din il-pandemija. Il-President tal-MHRA Tony Zara sostna li l-industrija għandha sfidi kbar qudiemha imma tenna li huwa importanti li naħdmu llum biex din l-industrija terġa' tikber fil-futur. Zara spjega li bħala settur mhux se jaqta' qalbu imma se jkompli jaħdem. Sostna wkoll li t-triq hija twila imma spjega li l-għajnuna tal-Gvern għenet sew lis-settur. Spjega wkoll li s-settur jista' joħroġ minn din il-kriżi dinjija u joħroġ saħansitra aktar b'saħħtu milli daħal fiha. Fakkar kif tul is-sena l-oħra it-turiżmu ġġenera aktar minn 2 biljun euro u għalhekk tenna li dan is-settur huwa kontributur ewlieni għall-ekonomija Maltija.